L-imsieħba soċjali qed jilqu l-istrateġija mħabbra mill-Gvern l-erba' li għadda bil-pjan għal wara l-pandemija. Id-dokument li huwa l-frott ta' ħidma kollettiva tal-Kabinett tal-Ministri u tal-Gvern jelenka fih diversi punti li ġew proposti mill-imsieħba soċjali stess. Il-Kamra tal-Kummerċ hija kuntenta ħafna li tara illi ħafna mir-rakkomandazzjonijiet illi ilna niddiskutu u nipproponu lill-Gvern ġew introdotti f'din l-istrateġija. Diana Micheli hija responsabbli mill-iżvilupp tal-politika fih dan il-Kamra tal-Kummerċ li spjegat it-tema tad-dokument li hija xpronata wkoll minn dokument ieħor li kienet ippubblikat il-Kamra tal-Kummerċ. Nibda billi nsemmi il-tema tad-dokument li tifoka fuq ekonomija li tissalvagwardja il-benesseri tas-soċjetà. Din hija xi ħaġa di kienet tema tagħna. Il-General Workers Union ukoll faħret il-punti fejn qed ikomplu jaraw li jittiebu l-kwalità tal-ħajja, it-taħriġ tal-ħaddiema kif ukoll il-valur tax-xogħol. Waħda mill-iktar temi li jiena kien hemm tlieta l-iktar li laqtuni u kontribwejna waqt iż-żmien tal-konsultazzjoni huwa l-kwalità tal-ħajja tal-membri tagħna li jien nidħol ħafna fiha, l-edukazzjoni u l-valur tax-xogħol li hemm. Fuq l-istess tema tal-edukazzjoni tkellem ukoll il-President tal-MUT Marco Bonnici fejn laqgħu wkoll id-diversi aspetti edukattivi li ġew imsemmija f'din l-istrateġija. Però mbagħad ħarset lejn il-qudiem. Fosthom pereżempju biex naraw dawk it-tfal li tilfu f'dal perjodu kif ħankunu qegħdin nerġgħu intuhom dak li tilfu hija xi ħaġa li hija pożittiva, kif ħajkomplu jiżviluppa l-pajjiż fil-qasam edukattiv fis-snin li ġejjin, x'inhuma l-isfidi li għandna qudiemna llum u li ħajkonna fis-snin li ġejjin u dinha telenkom anke l-istrateġija, u jien naħseb li overall hija xi ħaġa li għandna nilqawha u għandna nkunu anke parteċipi anke fl-implementazzjoni tagħha.